Fi kliem il-Partit Nazzjonalista, Manuel Island għandu jsir spazju pubbliku miftuħ għal familji Maltin u Għawċin. Dan wara l-iżviluppi li seħħew matul din il-ġimgħa, riżultat tal-pressjoni li saret minn numru kbir ta' NGOs. Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija sellem u rringrazzja lill-laqdiet ambjentali, lir-residenti, lis-soċjetà ċivili u lil dawk kollha li b'konvinzjoni, b'serjetà u b'impenn qajmu kuxjenza nazzjonali favur din il-kawża ġusta. Jekk illum din il-possibilità tinsab fuq il-mejda huwa grazzi għal pressjoni pubblika u għal ħidma tagħhom kif ukoll l-insistenza tal-Partit Nazzjonalista. Dan għaliex il-Gvern Laburista qatt ma jista' jisra dan il-mertu u żgur li mhux grazzi għalih li wasalna sawn. Id-deputati Derin Karabot u Stanley Zammit fakru illi l-verità hi li l-Gvern ta' Roberta Bela ma mexiex b'konvinzjoni mill-bidu, iżda kien biss reattiv. Għamel xi ħaġa biss meta sab ruħu taħt pressjoni pubblika qawwija u wara li anke l-Partit Nazzjonalista iddikjara l-appoġġ ċar u pubbliku tiegħu għal din it-talba. Intant il-Partit Nazzjonalista qal li sa issa ħadd għadu mara l-abbozz tal-ftehim propost jew il-valutazzjoni tas-somma li l-Gvern qed jipproponi li jħallas lill-MIDI u Roberta Bela għaġġel sabiex jipprova jagħmel gwedan politiku minn din il-kwistjoni. Fuq kollox il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jinsisti li Manuel Island għandha tingħata lura lin-nies u l-poplu għandu wkoll dritt ikun jaf il-verità kollha, jara l-ftehim kollu u jifhem eżatt x'qed isir f'ismu u bi flusu.